Wara nuqqas ta' 3 snin il-Konkors Kanzunetta Indipendenza Junior ser ikun qed jerġa' jirritorna fuq il-Fosos tal-Floriana bħala wieħed mis-serati ewlenin tul il-festi tradizzjonali tal-Indipendenza organizzati mill-Partit Nazzjonalista. Is-serata finali se ssir fuq il-park prinċipali nhar it-tnejn 17 ta' Settembru. L-edizzjoni ta' din is-sena ser tkun miftuħa għal tfal u żgħażagħ ta' bejn is-7 u l-15-il sena u ser ikollu żewġ fażijiet qabel ikun magħruf ir-rebbieħ jew rebbieħa finali. Il-kantanti applikanti kollha ser ikunu qed jikkompetu bejniethom fażi eliminatorja fis-6 ta' Settembru. Ġurija ffurmata minn 5 membri ser tkun qed tagħżel 20 kanzunetta li ser jibħu dritt li jgħaddu għall-finali. Għas-serata finali ser ikun hemm 5 membri tal-ġurija differenti minn dawk tal-eliminatorja. Il-pubbliku se jingħata ċans li jażel ukoll il-kanzunetta favorita tiegħu permezz tat-televoting fejn kull kantant jew kantanta ser ikollhom numru abbinat mal-kanzunetta rispettiva tagħhom. Fl-aħħar ġimgħa twaqqaf kumitat sabiex ikun jista' jorganizza u jikkoordina dan il-konkors. Dan il-kumitat qed jitmexxa mid-deputat Robert Kutajjar li fil-passat riċenti kienu wkoll il-persuna li jorganizza konkorsi kanzunetti misraħ il-miliet. Robert Kutajjar spjega kif dan il-konkors se jkun qed jagħti opportunità lin numru sabiħ ta' tfal u żgħażagħ sabiex jesprimu l-kapaċitajiet tagħhom fil-kant, kanzunetti oriġinali bil-lingwa Maltija u fil-miftuħ. Għallu kolli din mhux biss hija opportunità l-kantanti iżda wkoll l-awturi u l-kompożituri Maltin. L-applikazzjonijiet għal dan il-konkors ser jkunu qed jintlaqgħu nhar il-ġimgħa 31 ta' Awwissu u 2-3 ta' Awwissu bejn id-9 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija.